nisimgħu il-kelma lajċi u ngħidu il-lajċi hemm min jgħid dawk il-nies 10, 20, 30, 50 li jgħinu lill-kappillan u li meta jkun hemm xi ħaġa fil-parroċċa tagħna dejjem tarhom u inti tgħid dawk il-lajċi. Le, l-lajċi mhux dawk biss. Il-lajk nisrani, għax il-kelma lajċi hija l-plural ta' lajk, il-lajk nisrani huwa kull wieħed li jirċieva s-sagrament tal-mamudija u kompli jirċievi s-sagramenti l-oħrajn naturalment u li mhuwiex ordnat saċerdot jew djaknu jew isqof. Mela għandna dawk li huma il-ministri ordnati fil-Knisja li nerġa' ngħid irċevew l-ordni sagri, l-isfijiet, is-saċerdoti u djakni. U mbagħad għandna il-lajċi li jaqdu dmirijietom fid-dinja. Il-lajk huwa mela li Muhammad huwa parti mill-poplu għax il-kelma mbagħad lajċi wkoll tfisser poplu. Il-poplu hija kelma ġej mill-lisin Grieg li qed jaqdi dmiru jew billi b'mod li taraħ qed jgħin fil-parroċċa, qed jaqdi xi ħaġa partikolari. Imma anki jekk m'għandu xi impenn partikolari f'parroċċa jew faqdi jew moviment, il-lajk huwa in-nisrani li qiegħed jgħix fid-dinja u qed jipprova jagħti xhieda fid-dinja. Jiena tiġini quddiem għajnejja dik ix-xbieħa sabiħa li juża Ġesu stess ta' dik il-mara li ħaltet ftit ħmira ma' 3 sigħat qiegħ. U hekk kollit l-għaġna kollha. Imma l-għaġna għoliet għax kien hemm il-ħmira. U il-lajċin sara mela mhux dawk biss li jgħinu lill-kappillan jew lill-isqof jew li għandhom xi ħaġa li tinvolvihom fil-ħidma tal-arċidjoċesi jew kella ta' djoċesi, il-lajċi huma li mamdin li bihom u mingħajrhom is-soċjetà ma tkunx l-istess, il-Knisja ma tkunx l-istess, għaliex dawn il-lajċi, dawn li mamdin qegħdin anki ħidma fiskiet, anki ħidma li forsi ma tantx apprezzata. Qegħdin jagħtu xhieda u allura qegħdin jagħmlu l-Knisja isbaħ u aħjar, il-Knisja iktar qaddisa u nittamaw soċjetà iktar ġusta, soċjetà fejn aħna ngħixu f'armonija u ngħidu lil xulxin mill-aħjar li nistgħu.